akbar minni. Kelli 17 sena da wesibtek. Ma ħtaftek żgħir allura. Illum wasanna il-ħames mit programm. Ma nistax nemmen 500! Wasanna il-ħames mit programm u fil-fatt. Ma nistax nemmen għax jien dejjem ngħidha sibtek beda esperiment. Bilqat kellu jgħidli li kellna ħames il-programm, kellna nbidlu andament kollu. U naslu għaw, congratulations! Mela! Bdejna bl-atmosfera ta' tiċ, ħana najdu. Mela, grazzi l-taxmu. Mela, jiena ħana ħottort jiena, ħana bdew. Mela, jiena l-taxmu nġenninom, literalment. U dal-għodu kmini kmini ċempiltlu, għatlu, Ronald, għatlu, għandi il-lum il-ħames bil-program, għamlinna kejk, għatlu, please. Għalli, għallura man kaf zajtni naqra qabel, insomma. Imma għamilulna, grazzi. Għamilulna zat qabel bdejna program, wasal għawek il-kejk, imma ħajkolli najdilek ħadżbal, Ron. ċamil. Għalix, għax nesal qot għal-programm. Uwija, ħan uħu t-tortijina. Mismani, għax programm edha, imma PR, edha fil-qasir. Edha fil-qasir. Tajjeb, imma, tara, imma, grazzi għalix għamil il-makarus li huma l-favoriti tiegħi. Grazzi ħafna li t-tim kollu ta' xmu. Napprezza l-support li tuna. Kollina nafu l-ħames program fil-verità. Imma kien t-sejt iġi. Jiena, it-tortija, jina. Mela, l-ewwel għat l-tortija. Ħanersu. L-ewwel għammettej. Ħanersu, ħanibdew nil-qasir. Grazzi il-qasmu u Ronald u l-familja kollha. Illi sibni jom emmek. Mela. Tlaqna? Nibdew? Tlaqna. Mistidnin Helwin ħafna l-lum fil-fat l-ewel mistiden. Dan iqat tal-fuq minn disa, dan iqat tal-fuq minn disa mitzija fil-sena. Isima wasew di, ta? Disa mitzija fil-sena fuq il-televizjoni, għax għandu program ta' kol-jum. Spiċċa fitma kemm il-darba ta' telefonati Helwin, ħan sejħilhom Helwin, matta l-ispettaturi tiegħu. Għax da juhu l-fownin, ziġbiri kollu telefonati ta' kuljum, u spiċċa fitma ta' diversi telefonati. Ħan itkellmu miegħu kif ikun qed iħossu, meta ikun hemm sinjura fuq il-telefon u jibda jara biex ħirġa' insomma, eċetera. Kma fimtunix, ħalli jispjega niktar u sinjuri dan huwa ħatlif Wayne Aquilina. Hello! Grazzi! Kif aħna? Aħna tajbin inti kollu sew? Tajb. Laqas irrealizzajt li nagħmel disammit kemm qed tu? Disammit sija fuq it-televizjon. Laqas noddu. Isma, poġġi su tiegħek, ħalli ltaqgħu ma' tlieta l-oħra sali. Ismani, Wayne. Ikollok il-fone inżinti fil-programm. Għajt il-verità, meta jkollok. Għalissa l-għax, għetnatti l-ardi. Ġiri, per eżempju, tajt saħna da biex xir ġek, kek di. Nasta kull-jum ta' divin, nadi, għajt il-verità. Meta niftħu l-linji u nejdu, hello, mekorrajt. Meta mbaħt nejdu, jow per eżempju, bax xissetta televizjoni, jow nejdu dina sebġeja li għafittu. Ikunem uħut li nkompli maħħom jiena, mbagħad allura telefonat qed titwal. Imma xejn ma jkun miftiem għaliex ħafna nies ġieli jgħidu li għaj ma diftemtuha jew hekk, jiġifieri mhux vera, kollox live ikun. It-tieni waħda la rajna l-wejn ħa naraw il-di żgur. Żgur mhux forsi, noħu gost meta tkun magħna, iddaħħaqna ħafna għaliex dejjem f'atmosfera, però meta tqum bihom, żurilha min-nofs smajt. Nisper l-lum mux bihom. Signori, Paola! Ollu ila, ħat isper, ollu ila. Ejja, Paola. Ejlo, hello. Hello, jisem ikom bil-bot. Għaxek tħob, jek tħob. Bella, ħadet kolli jenista. Bċi semmek kini, bella. Għadu għerba l-Paola. Bella, Rocco. Issa drajni. U neġna mela ċara ma telespettatori kolla, Rocco għandu sodda fuq is-set ma jħobbi dur is-seġġijiet, all right? Sodda ma tidix. Għax kemm għal in-nies ma blulu sodda, blulu sodda. Jiena ħanota wara jis l-farrina. Le, le ħares. Jiena għatekara. Farrinu. Mela, Paola, l-lum bihom qiegħda jew all right? Le, all right. Mela, poġġi, tara mar fuq li ħores. All right, ta'. Dejjem iżomm ilhom il-post ħur. Issa, min għandha? Tlet waħda? It-tlet waħda najdu għak kifini, lapsus tiġri li kullħat imma reċenti. Diġra tila wahda ħelwa ħafna, x'kienet qed tippreżenta serata. U kien hemm diversi nies mill-żewġ naħat, mill-żewġ partiti l-kbar, insomma, u ridet tippreżenta lil Robert Kutajjar tal-Partit Nazzjonalista u minflok ippreżentatu qalet nilqgħu magħna lil Robert Abel, ovvjament, ħadet qata' u dak il-ġriju. Imma min taħsbu li jidi?
Svetlana Muscat. Hello. Demna well done, ma. Bella, l-istess, Rocco. Rocco. Rocco, all right. Eja, Rocco, eja, Rocco, eja, all right. Kemm jobdi dal-kemm? Mela, jobdi hilin, no, xie. Mela, lapsus gbir di, ma... Lapsus għawwi kien, dejx kem stħajt, u kullħad baqa jitħaq u jina għadni ma nafx għamil tħazin. U mu rajtu baqa bil-eda, baqa bil-eda. U jina taħx ma għamx, u ma t-realizzajt, għat plijak lo Robert Abela, mu jħastam x Robert Kutajja. Skużajt ruħi, skużajt ruħi kien zbal vera ġenwin. Mela, il-raba mistidna u mux tinqas dina nafuqa għandha ħafna rwol nafuqa bħala kantanta, preżentatriċi, notara, imma dal-aħħar ħadet promotion speċjali, promotion tagħhom. Sinjuri, dina Mia Hatliff Corazon! Hello! Kif inti sabiħa? Kollu sew? Ora ejja mela ma tistax. Għana vaċċinati. Kanti li mambus. Vera. Intom vaċċinati. Nisam xenqa. Eh? Ma importax, ma importax. Għadli poċċi. Rocco, ejja, Rocco, ejja, ejja. Ejja, ejja. Ħasrajna mux ħajja s-sidġu. Daka, daka għandu s-sidġu. Ejja, ejja. Ejja, ejja. Ejja, ejja. Biex jorina fejn il-poċċi. Deġa mela ċara. Daka għandu s-sidġu. Ma samlu s-sidġu għaw firkas. Dejko. Tu għom nil-mistir, nal-nuċċina. Għalix? Paula ħabiba kbira tijaj, Svetlana. Aħna għek nazlu għam. U Corazon jena fan kbir taħħa vera, Corazon. Ne, kollegi, u dem kellna relazzjoni għal xulxin. Eħe, tlaf tal-fera. Ġifri, s-sobsaħħana fon kolla jinkolla. Dikki, ġifri, u l-common denominator għawek, it-l-Italija għanna ħdimna mija. Isma, għanna maġibni kom xew. Isma, inti darbaħt li, illi ġilli ċemplok nofs tal-lejla, dom jamluwa fuq xie bozza jew hekk. Tal-alarm, saqsijiru tal-alarm. Konna d-nija tal-alarm. Konna flimkienu jċemplu, nejdu għal t-ta xoċ nittu. Meta kunu flimkienu jċemplu l-bsa ħagġa, dem nejdu. Vera, Paula wahda middaw. Daqqa xaqqan xaħġa t-tojni. Ta' fejrin ella. U daqqa fana fġana, nejdu għal t-ta xoċ nittu. Konna sew. Konna sew meta konna. Konna sew meta konċeja. Konna sew meta konċeja. Nofsi n-neċi d-dinna, s-sakkar s-sakkar. S-sena la għada. S-sena la għada. S-sena la għada. S-sakkar fit-toilet. U jkun il-kalkara, ċeplu l-sitku juħraċ komu. Aħna għanna ċed bejnit, għanna persona mil-kalkara, s-għu konna s-ka. Ej, għal kull ħagġa ta' konsil tibatlu fuq ċettana. Ċettana, jima, jistax jikun għetin għosni, id-segretarja esekuttiva, daqqa ċemmi l-bozza, daqqa mbankina mkista, daqqa ħabbarra minn, jina, jittas bax tibatlu hi, jittas ħalliħ, da' soċjali, da' grupp. Ma xewa, tlu kull, mistew fi ċetta l-ħbi, bana. Ej, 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 tibatlu, jina xie kostituenta tħossa. Ħabiba tana, ta' għadija l-vot, għadija. Imma, la Għadet fuq, għadet fuq. Għadet fuq, għadet fuq. Mandiġ dubju. Tina jieqa fuq, waqqafta jien. Għala, il-P8. Għaxinti il-promotion stoħodom inti, jek? Mela, jina. Għahde. Semmejna il-promotion l-ewel u semmejta Corazon. Illi għanka tkellimna qabel il-program. Id-differenza s-sirt mami u. Kif ibidlet ħajtek? Ħanejdlek, tirrievalwa kollox, it-tfal ġelub tara kollox perspettiva ġdida. Biżiet ngħidlek, pereżempju, meta kont tqila bihom. Anka l-iktar klijenti antipatiċi li kienu jaqlaw li f'wiedi kon ngħid tara dawk xi darba kienu f'żaqqhomhom bħal mandijin bħalissa u kont nitħassarhom għax nimmaġinhom hekk. Kont nimmaġinhom fraġli vulnerabbli bħal meta kont nimmaġina li għandi żewġ ħajjiet jikbru ġo fija. Jiġifieri biżiet ngħidlek hekk imbagħad xi ntarhom quddiemek. Xej ma jibqa' aktar importanti minnhom naħseb dik id-differenza l-prijoritajiet tagħmilhom waħdek għaliex il-moment li tarhom quddiemek xej ma jieħu priorità huma l-ewwel. Xi ħaġa li ħadgost meta tkellim si żgħira ma' Corazon huwa li ovvjament għalkemm il-prijorità huma tfal, però tibbilanċa tajjeb ħafna bej il-karriera tagħha baqgħet, jiġifieri fil-verità ma waqafx, imma ma jfissirx illi ma tajtx ħin illulidek, tajt ħin lillulidek kellek ovvjament lajnuna ta' nefiru tal-familjari. Imma il-ħajja tiegħek baqgħet għaddejja, jiġifieri jekk hu xogħol,
ma tajtux il-ġemp, jekk id-dar ma tajtux il-ġemp, jekk il-karriera qed taraw ukoll, jiġifieri b'xi mod li naf li mhix faċli bl-ebda mod min qed ngħid li faċli, ma b'xi mod qed tagħmel kollox ukoll. Ħanejdlek, jiena kienu qaluli isma' issa mhux ħatirġa' tmur lura l-uffiċċju wara li kellek dawsa gawdi tfal. U jiena ġa moħħi dejjem hekk, it-tfal m'għandhomx bżonn biss mama preżenti, imma għandhom bżonn mama li tista' tkun ta' eżempju so that they have something to be proud of. Jiġifieri meta nagħmel l-affarijiet l-oħra u nlaħħaq mal-affarijiet l-oħra nkun qed inżomm f'moħħi anke l-benefiċċju ta' wliedi li mhux se jkollhom mama li biss kienet hemmhekk biex trabbihom imma li f'waqt li rabbithom u kienet preżenti għalihom, irnexxira tagħmel xi ħaġa oħra b'ħajjitha bil-ħin tagħha rnexxira tagħmel the best. U dak itini l-enerġija biex inkomplu. Brava, ekku, issa. Mela, x'għandna hawnhekk? Mela, hawnhekk biex żgur ma ninsiex. Kompli, kompli, ġej. Għandna kompetizzjoni, għandna diversi kompetizzjoni, timmissa tħanna fi żmien tal-miliet u Lily's Kitchen qed jagħti l-opportunità lilkom li għandkom il-pets jew forsi tixtiequ tagħtu rigal lil xi ħadd. Tieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni ta' Facebook u tistgħu tirfu dan il-hamper tal-miliet. Għalikom però mhux għalikom għal-pets tagħkom għaliex fih l-advent calendar fih diversi naf per eżempju fih aħna nafu Christmas logga u xi ħaġa simili, it-treats, kollox tal-festiv, kollox tal żmien il-miliet, il-vida jista' jkun tagħkom sempliċiment like u share. Pagina ta' Facebook. Sebatin. Dan għal-miliet. Zeus. Vera hekk, vera rigal. Ħeru napprezza li qegħdin tagħtu dawn ir-rigali mhux biss għal-telespettaturi, ma anke għal-pets tagħhom. Issa, xaħġa. Għoddu niftħu l-advent calendar, issa Marokko. Dak mal-fissodda tijaw, settara ġifiri mal-fissodda tijaw. Xan niktar? Għalijom mbaħt, għanna xemat, iva, ta' unna xemat. Għaldaw. Għaldaw ta' weħ, għan kija tal-espettatur. Ok, sa' jihdu sem, iva, għanna xemat. Mux flavors, birweja differenti. Irweja, aroma. Baromi, aromi differenti. Għaddar ta'kom, grazzi għal The Country Candle. Biex vidaw regali li bdejna bihom. Kem għanna l-lajbira. Ta' jgħamil tom fil-bidu, ma biex zgur ma ninsiex, għax kelli namilom il-ġimgħa l-oħra u nsejt. Kem għanna l-lajbira kullej għafrudna. Grazzi l-sponsors kollha u għetet u koll il-regali. Ġa bdejna minn issa ħna qasmu l-regali. Tinsew xitlu fuq il-paġna ta' sibtek fuq Facebook għammek issibu dawk ir-regali kollha. Mela, ġejtu għaw, ħanħdu pjaċi. Ħalli nilabu flimkien, pero żgur li jekk tafu l-lob kollu tagħna, ma tafux li kull wieħed waħda minnkom għandkom sorpriża. Min se tiltaqa' jew jiltaqa' ma' xi ħadd partikolari li forsi lkom ma taraw, min għandu blind date, tirritorna wkoll storja ta' ritratt fejn qalbu l-album fl-imkien ma' ġożmar. U ma' xaħat minnkom? Jina għazdejt normali, ma' namra sapora blind. Dal-waqt, dal-waqt. Għawena, għawena. Għita toqt ta' mill-entraturi għaw il-lum għal-ħamis program. Għaxa da' kħedeċ fil-għaw, kħedeċ fil-għaw. Għaka Pawla, għax li ċaħta ta' għani minn ħajja għat jgħam mill-entraturi. Bela mus, ħajja rġa, ħajja rġa, ħajja rġa. Għax bisbar, jibċħattim. Għallini, etfakkar nifxa. Nanki, net infakkar nifxa. Mela, infakkar li nifsi fija. Il-loba, insel-mula, ta' Kristjan, il-loba ta' Kristjan, mil-klim, għal-fatti. Qabel xejn, qabel nibdew mil-klim għal-fatti, aħna tħanna fl-atmosfera tal-miliet u bla dubju għanna s-siġra tal-miliet nixtiequ nir-ringrazzjaw. Anticipajtni. Christmas World by SBL illi saq dal-għodu kmini kienu għedin għawek jarmaw s-siġra propju biex nibdew il-program tal-lum. Mela, grazzi l-Pol Xiberras, grazzi l-Tim kollu, l-Senjura tijaw, grazzi l-Kris. L-kulħat. Grazzi l-Sonja, l-kulħat, l-Tim kollu għalix dejjem insibom minn sena l-sena u din sena tuħajna titqabel bl-atmosfera u semawni u ġew mill-ewwel ma' s-siġra. Grazzi tal-li tagħmlu dan possibbli Christmas World by SBL. Mela, din l-logħba issa drajtuha għarding ħajajt suġġett u mbagħad intom ippersonifikawh. All right, fajitkom. Tajjeb Paw? Nisset tibza, zitla. Tlaqna, tlaqna, għadi. Xinu da suġġett? Il-kummedi. Ok, għara, xin il-liktar kummedja, għansiħu lek, li tiftakru li għamiltu, jgħu wahda mill-gbar? Taf li mandiċ. Għajdi kolla kummedja, Dina u Paola, Dina u Paola darba minna wahda ma dik il-ġapponiza. Le, sorry, inti għamilt, inti bellek talili. Ġabni. Nitkellem wahdi. Talili għatma għalli, over.
jina kondi għajm il-valletta. Espresso, kredi. Palma kondi jinsa, s-sena l-ohra. Issa, da' jtoċ tajt. Daċ il-sena, qalbi. Bellina, valle u jom un-xorta. U da' dej, u jina għambat nitħol feles, sewa, da' nitħol għalek, u ġit di. Taf kif jgħamlu, kur rispett lej kuħa, taf kif numma daw l-Ġappuniżi. Għalani! Għazzaw daħli bil-kamera ta' nitratti, għazzaw kik kikunu bil-kamera. Għazzaw kik kikunu bil-kamera. Tikret sempit li wahda. Għalt li. Għalt li irrid ninġi fil-program. Inkatta. Ma konx taf minn, wara kwarta sibta. Hello! U għalli fidej Paul, għettela messin. Oh, yeah, took a movie, Lee. Where are you from, eh? That is so funny. Hello? Yeah. Oh, did you say, ma? I come from Japan. Oh, yeah, nah. Can you say, ma, Azu? Oh, yeah, nah, Azu. Eh, come on, Fluenza, Hasra. Ashira, there. Oh, my God, you know, I'm going to Sawa, ma kienx ċaj ta' ġvilej. U di bdiet sejra, u di għaltina li sem ta' diska, u bdiet sejra wan, u bdiet sejra, u njongin sejra, ek maħħa. U kienet kummedja kbira li. Ej, ma bati ġettu għu foto, ej, ma kellek s-bet kummedji. Għal-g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 ħal-
Unħos niktar ma nikbar niktar namilu mi. Imma xħin tiġi ċinti. Xħan ejdilkom kummedja. Eħe, tiġi li. Ma wankun xista. Li tista, ma nafxek nista xin semmija. Nista semmija nista. Aw, għara ħda xun sada ħaltu mi għaj prezenta ma ħan ejdlek. Ma ċaw ti taras. Jina wen kien ħalesti ja tipo. Ara, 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 Dan kont noħroġ insomma, kelli l-ewwel boyfriend li qatt kelli. U dan qalli trix immorru l-meeting tan-nazzjonalisti fuq il-fosos. Hekk immorru l-ewwel darba li ħriġ dan hekk l-omm qed tilha mmur il-meeting dik baqgħet li hekk għax qatt ma ħriġt mmur il-meeting l-ewwel ħaġa. Qed li warrajt u morna l-meeting tan-nazzjonalisti insomma, jien qatt ma mort la meeting ta' tal-Labour ma nafx mhux fejda. U ħadni fl-imwarrab dan. U qalli ġejna u qalli qed li aħna ġejna l-meeting qed li biex noqogħdu wara l-kantuniera, qalli jiena biex noqogħdu waħda weħedna, qed l-għallur kellna l-fejn irdu l-meeting biex noqogħdu weħedna, qed l-hemm xejn morru ngawdu nqa l-atmosfera, qed ma noqogħdu waw fir-rokna u llum wit ħajt sajt ninduna li xrid jagħmel da fir-rokna. Imma dak iż-żmien kellu 13-il sena fejn kont naf xrid jagħmel fir-rokna, jien rid timur la morna l-meeting u morru l-meeting. Imma intant il-meeting, għax naħseb li kienet skuża tajba biex speċjal l-omu jgħidilha morna l-meeting. Jiena ironikament l-ewwel bowsa ma' din persuna li bdiet tgħid Paula fix-xed. Ħaddejt fih kont idwar niftakar. Ma' din persuna li bdiet tgħid Paula fix-xed. Żan diċċed li ma kienx jeżista kien żmien, imma dan il-ħbiberija ta' jiena dħalt magħhom ilha kważi 20 sena. Imma aħna nafuhom bħala daw l-eksis ta' xulxin. Xi inti l-ewwel bewsa tiegħek? Fejn il-baħar. Vera. Jiena l-marsa tal-Ingliżi. Ok, issa ħej, mela, tlaqna li biss. Il-ħruq. Il-ħruq. Mela, il-ħruq. Il-ħruq. Mela, il-ħruq. Tit tispjega ruħek aħjar. Sandi, mela. Ejja, jien aħruq. Mela. Għanibdew, ġili ħraqtu l-ekel. U tafxa mil darba. Għadid kunta fil-sajja. Konta, jina milta nawas prodejġ dar. Ġifiri, jien kont għaddej minn dak iż-żmien li qed nipprova nidra l-ħajja ta' mami u rrid niġri lem u rrid niġri. U kont mort nagħlli l-bajt, għallejt żewġ bajdiet, saratan biddilt it-tifla u mort nixtru l-uniformi tal-iskola. Tlaqt mort nixtri l-uniformi tal-iskola, oddio l-bajt, oddio kollox, u missieri jidħol id-dar. U xħin eżatti jidħol u jala il-bib. Sploda l-bajt. Xie sploda? Sploda l-bajt. Il-bajt. Ġi il-bajt kelli xie tlet bajdi. L-ilma tal-bajt, tal-bajda, għaw tal-bajt, inxtoro. Di taqbat il-borma, imma literalment għalli xħin tħalt, jizu ġaħat sparali. Bajt ma s-saqaf ma tħajt. ċempilli! Għetlu għet nishti, għax ċempilli b'dak il-mod sottili, zaħu għara ħnaqt il-bajt. Għetlu ħnaqt għax għet nishti. ċempilli, insomma, kellimni,
kif inti binti u x'nafjina naqbadx id-dar u x'kien immur, ħallihom li kif kienu, insib il-bajt ma kull imkien. Ġifieri l-qoxra biċċiet tal-bajt biċċiet tal-isfalt. U l-isfalt tal-bajt. Kollu sploda, borma maħruqa u jiena nixtri. Min sa tolċek kont qed ħattart. Għax imbagħad hekk, ġieli ħraqtu xi ħaġa. Nista' ngħid xi ħaġa fuq il-ħruq. Mela bażikament jiena dejjem ħabbejt un-nar tal-ajru hekk għall-ħar sisman jommi għax toqtloq torni. Imma d-istena l-ewwel darba li rrealizzajt li dawk il-bombi li jagħmlu qajmu tfal żgħar. U koko taf joħasra daw it-tfal żgħar li kelli jien fis-sajf kemm batew jippruvaw jorqdu sejjem bum bum bum. U ħruq, naf li teħdu pjaċir bih, imma Marelli ma trix tkun f'pożizzjoni ta' omni għandha tfalet jippruvaw jorqdu jew missier. Għalhekk dejjem ngħid, trid tifhem lil kulħadd. Kulħadd, ekku, bella ngħaddu għall-aħħar waħda jkollna. L-aħħar waħda. Hija. Għadtilkom illum. Għamela tajba l-aħħar waħda mela. X'inhu ġej, x'inhu ġej? Qudiem jew wara? Qudiem jew wara. Mela, qudiem. Qudiem. Mela, mela. Jiena fil-palazza dejjem qudiem. U warajja jdejja minn qoti tiktik li madari, niksru. Issa, ħazza tiba wara jina xa. U sejjilek ma s-sejti, għara jina minn li għatilja nervi, u xaħat sejjilek ma s-sejt. Uddim. Uddim. U l-iskola, jina maġak uddim kod kun farason. Għalla ħares ma nkunx uddim, għax kelli l-lommi, għalla ħares ma nġiġ l-ewel. Xar, uddim. Għax kienet tajdli x-disappunt, mela għandi t-fall t-tifla bħal tal-oħrajn, kienet tajdli, mela. Rajt, taħi. Mariella, Mariella. Imma nħob nuqot wara. Għalix, għax meta toqgħod wara, tista' tara l-ħadd ieħor x'pass jieħu. Mbagħad inti tipprova tagħmel taħjar minn hekk. Ta' quddiem issek bil-forsi li tkun jgħid qiegħ inkollu hemm hu żvet. Lejna meta bkun żgħira quddiem, imma mbagħad meta bdejt nikber bdejt nersaq naqal lura lura lura. Lura, wara nara. Fil-iskola dejjem wara. Għax jiena ġej. Għax jiena ġej minn Birikalla kont tifla ġib truħi. Sewa, allura, jekk praċed tħart l-axħar waħda, jekk il-gris ma tħart l-axħar waħda, jekk l-iskola dejjem l-axħar ringiela, jekk imorru ximkien, ta' warajja joqogħdu jgergru. Inti skont mill-li ma mbetu tieħdu, inti qudiemu wara, inti versatili, ġifieri ntu. Fejn kien tanka la ġenba. Inti wej. Jien qudiem, jien ġettilkom. Qudiem, akwelina, dejjem qudiem. Minuta ħanejt darba żammejtlu post qudiem. Għaxan għal bibarija ta' nek bdiet, zammejtlu post u dim, desk ma' teacher u ma' ġiex. U kol, għax mela. Kontamint mela li. Le, bat la da kellimtu kif na' fien. Int, bilet u dim jew wara. Wara. Eħe, n-immaġinak jien. N-immaġinak. Biex ta' qottara kollu xinu għaddej. Mela, u jpalla, u jpalla ma' taħdej. N-immaġinak. Mela, biex jenuħu spunt. Nistana hosmu. Mela, ma tistax tħossu. Nirringrazzjaw lilkom tal-messaġġi li qegħdin tibgħatulna u tal-Facebook comments. Grazzi ħafna. Nirringrazzja ħafna il-diversi partners li huma jissapportjaw il-Sibtek, Owners Best u Developers Best. Grazzi ħafna lil Vince u lit-tim kollu. Ċentro Moda, il-Fjorucci, la Molizana u Sakla, il-Attard & Co. Classic Design Woodworks, nixtieq nirringrazzja wkoll in-Nescafé Dolce Gusto, xarb uffiċjali tagħna, Carmelo Delia, Bull Europe, nixtieq nirringrazzja wkoll il-Studio 7 għas-setup għal-design u għal-xogħol kollu li jieħdu. Teknika biex jista' jitella sibtek grazzi Studio 7. Logo Graphics, Signs, Jonathan u t-tim kollu. Our Living għal Quick Step Parker kollu flooring tagħna, grazzi Stephen u t-tim tiegħu. Sign House Mall ta' Andre, Brinkat Pianos, Gregory, ħan nibda nsemmi l-ismijiet issa. Pro Trade Malta, għas-siġijiet tal-mistednin tagħna, kif ukoll Mattress Collection, Portuguese Laundry Dry Cleaning, Jisk Malta, Atlas Insurance, JJ Kirkop Photography, il-fotografu uffiċjali tagħna. Ekku għandna l-ġon magħna li wara ssibuhom kollha fil-Facebook page ta' sibtek, jiġifieri ħassibu dak ir-ritratt ħelu ħelu għal fuq il-profile picture. Grazzi. Grazzi lil Marvel and Granite by Godwin Attar dal-lilham kollu il-We Ones għal-ħwejjeġ tat-tfal. Vaskas, Romano Kassar Flores u Digital Zone. Mbagħad ħadd kompli. Grazzi, komplu aktar tard, forsi tismgħu l-lista hija twila, ma dawn bis-saħħa tagħhom tkun tistgħu taraw sibtek, jinna mela ċara. Kieku ma jkunux daw in-nies kieku lilna ma tarawniex hawnhekk. Alright, jiġri grazzi lil kulħadd tal-kontribut tagħhom u grazzi wkoll illum saru parti mill-familja tagħna. Ħammorru wa reklami kollu ma parti mill-familja tagħna. Però wara ħanibdew is-sorpriżi issa. Ħanitlu fl-andament ta' sorpriżi u l-ewwel sorpriża. Nħeġġiġkom tibqgħu hemm għax l-ewwel sorpriża se tkun tajba ħafna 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 u żgur mhux ħatistennewha dak biż nistgħu ngħidu. Ibqgħu hemm.
Mela. U rajti dawk il-pizza. Ma l-pizza ħanaqdula s-sazbetta. Kull tridu xie. Tibat l-flus. Kull tridu xie pizza jdula. Tibat il-pizza s-iddar. Tibat l-ana. Tibat il-pizza u jek ma tkunux tidu pizza jista u koll jibat l-kom il-flus tal-pizza. Tibat il-tuni intom t-nejżewċ pizza. Bele, għanna, għanna paketta regali. Vera, vera, vera. Sabiħ. Ta, mux ħatmur bidejk voj, ta' dinkwetax, pa. Inġi basket minn dawk ta'. Innalla. Xejt, li morru nixtru bijom il-bal. Innalla, innalla, xħat il-kerjer, għax biex ma t'oċ għandel ħafna. Le, badak għajn, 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 flaħ. Għanna loba ġdida, blisem ta' komplimana. Mela, din il-loba hija ħafifa, sentukom frazi jew kelba, u tidu tkomplu maħħa. Komplu maħna. Mela, ħan nibdew minn? Wejn. Wejn. Ġili f'għajt? Il-bajt. Għandu raġu. Paula, kemm inħobb? Niddandan hi. Svetlana. Kemm nitqażżeż? Miż-żokra. Vera! Għajdinna di jista tinkunna. Vera, l-unika ħagġa li t-għazza. Ma tijak jeta kullħat? Ta' kullħat. Iż-żokra, okwit, wejn jint. Xiex wejn? Le, dak. Sek tittajċa ħagġa, eh? Le, iż-żokra jien nitqażżiża. Għaw mi minn joqot jgħab iż-żokra id-dej. Ma tħobx. Kolla fl-imkien, eja, kolla fl-imkien. Le, le, le. Le, le. Mbod bil-mislu. Le, le. Il-numru erba, korazzon. Inħob nilaq. Xie ġelat, tajjeb. Eċċajta. Taġġa, fuq wejn? Inħob, nilab. Bil-mobile. Ma t-tifel. Bil-mobile. Ne, sorry, jessin. Għazin sema għazin għalek. Inħob, nilab bil-mobile. Bil-mobile. Paula. Kemm noxa meta? Niftakar xie fuzzullotta ta' wejn. Jali li s-semuħom daw. Svetlana. Għatma mizbidi il. Iż-żokra. Il. Ma t-parsa. Għatma mizbidi il. Il. Il-ġurdien. Tibżam il-ġurdien. Eżatt, tibżam il-ġurdien. Korazzon, ġbuni daw, ta' ma da' t-spicċaw. Korazzon! Da' t-spicċaw. Lena tijaj nixrob. Xie ta' t-sambitu. Għamra, illi ma nixrob, disa xur u erba xur. Ejja. Kem jani, kem jani. Dajten, nirrebi, drafti, sena u xar. Sena u xar. Di għal-Pawla ħanti għata. Għal-Pawla, ejja. Kullu tailor made. Ejja. Tailor made. Għax tottalik di. Customized. Customized. Di għam il-li għapostalik għalbi. Eċerġa. U ħati ġieżda. Eċin hosni vera onorata. Mux vera, ma ġitti jek moħi għalik. Kem jaqbadni ruq ta' stonku meta? Il-laħujna. Meta nikol il-bżar aħdar. Vera, iġanni. Tħol iktar fija, jek kif, anka jinta. Iġanni namen ħsejjes minn qoddim. Bordati li kollu minn qoddim biss. Ir, ismani! Minn ma jħallas sirkera, itfaw il-barra. Għad ma kellek waħda d-durġa zaqqek, jint kif iġenne. Mela, għalifu għaw. Uġeja tal-allu. Mela, l-axħar wahda. Mux vera. Għabel ma jdoq illa, għalet Għasattilkom illu ma xatta fil-bidu, illu monorati għedi ma laj l-ħames mit siftek, u. Smajtu, na? Il-nizra fil-CV! Il-ħames mit oħra! Zit oħra! Di, kolla nizlu għaf il-CV! Il-ħames mit siftek, mela! Għanna wahda, mun indaħa l-oħrek, mun indaħa l-oħrek. Għanna wahda lik, ta? Għanna wahda lik. Demer, d-daħluni fil-kredu. Għanna wahda. Dandu għafna fens, issa ta? Ta' kuleta, jgħidu li kemmin hobbu l-arder, U għardin, ma s-istat nidraw, l-għardin, għamad għalt li għardin. Għardin. Għardin, għalt l-għum. Għardin. Kolla, xur. Mela, jek t-ixtiqo għanka xie kanzunetta li kantalkom Christian Harding, għajdunna u koll. Imma demin t-jom l-ok li għajdunni, mux ek. U tammilom. Mela. Kemm inħobb indoq il-pjalu għat li? Kanta. Ej, bravo! Arba konċ nabbija. Ej, le, ma kienx javer imma vera. Kella ħafna ħsieb ir-risposta. Kif ħajam l-inna issa? Ħan nisimgħu l-vuċi ta' Kristjan, tlaqna. Dik. The
sing a song for the brokenhearted. A silent prayer for the faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life and it's now or never. I just wanna live while I'm alive, 'cause it's my life. You just stand tall when I'm calling you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life. Emmo! Woo! Bravo! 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 Thank you. Mela, Mela, Paola ma fiex kanta. Irridu waħra. Iżda, ħallik irridu waħra, ommi la. Oh, Mela, oh, oh. Xkanta waħra, Paola. Fejt hopp il-qalb għandek, xaħġa. Kenna ma Mike imma għalli t-sima, mu. Eh? Ejja, umu bil-wiqfa, umu ejja wara, ejja wara. Ejja, ejja, ejja. Għamlu bitxa. Ti għal-klim. Esala, esala, uddi. Biex nderrin, jeħtiċ li kun hdejk. Kem kien jiswili. Għadfi tal-tenta. Inti l-maġiri darta feħ. Inħossu kribi. Kulħin. Nitkellem wahdi u ndur f'nofs tal-ej. Jekk mhux il-ħabba li għandi għalik. Ejja, tgħinni! Dawn ta' feħ. Fejn tħobb il-qalb jimsu riġlejja. Għax li lek nara biss fajnija. Tkun f'moħħi lejl u nar, m'hemmx ħlieqtek ngħid għalija. Inti miċċekni mbaħdija, til-qalbi ħew toħroġ bis-salija. Brava! Dik kienet Paola. Grazzi l-Kristjan Ardi. U grazzi għal-Istara. Aħna daw l-affarijiet spontani nagħmluhom. Sad għax xi ħodna sar qod nippratika. Il-ki totalment differenti. Differenti għax il-ki, il-ki kollha tlifnija. Ċabetta, għandek għaf il-karotza. Imbatant, għara. Tant il-gustajt għat kanta li għat ħatam l-nasong. Mela. Onestament, vera. Is-su, it-tifla minn bja talenti, toħroġon bil-mot. Roset, roset. Mela, dal-waqt għanna talenti ħora li kiktar tar sorpriza. Ma ħankunu għakom dal-waqt, grazzi lil daw kolla illi huma parti minn sibtek. Qed nieħu bookings għat-tiġijiet. Ukoll. Qed nieħu bookings għat-tiġijiet. Ċemplu. Eħalla fe Marija
الدخول والخروج شو اللي كان تبزي تخرج تنف اللي فيك كان تعملكم كله بروسس ابلاوسي هون الباولا سينيوري باولا ويدينج ويدينج سينجر نشكر الجراسيا ولدا اسمه سيدا هذا دي مش فيرا دي فيري مش مو مش فيرا بابا يقول شي بقول شي كنت قلت لك هذا ما لي لك يباتوك من قلبنا نرجراسيا اكثر سبونسرز فوستو ميركل فودز جراسي ميركل فودز مكة مارين Pemex Distributors Limited flimkien ma Cowan Gate The Convenience Shop grazie lil-Benna Tashmoon Caterers illi tana l-catering u anki għamlinna l-cake Fweja Antonio Banderas MyEssentials.mt lil-JB Stores kif ukoll tal-Lira grazie tal-Lira Calbros Bathroom Center Hello Shanae Shanaya Sonia u Charles grazie sallu għalikom dejjem il-messaggi kolla li tibatonna Chic Choice The Curtain Emporium Amrita Food Care and Wellness Center Silvia Bazar grazie u koll Carpisa The Food Intolerance Test by George Greg kif ukoll prodotti Himalaya u Bad Boy Cleaners grazie u koll tmur lil Cool Tech ma nizawx il-Jonathan u l-familja kolla hello grazie u koll grazie u koll għana kwet nifuħraw xie song għal miliet Toħx li kxifna xieħ mammurux taħb ma namilix dikku. Uwija, musċort, mamma bilix. Issa kulli namil, azgur. Mela, għamurru, għamurru. Għaxat l-Uiva, u maħonġ dak il-Hinċert. Għamurru għafti triklami, għanġu l-ura, u għanjasimu għal-korazon, u għanna ħafna f-farijiet, u għandhom il-sorpriza. ċaħat għandu blind date. ċaħat. Għawin. Illum illume, għara nista najt kemm innamlu sibtek dis-sena najt dal-programm vera tajjeb. Jaddieħor imma dal-programm vera tajjeb. Illum ara, il-vuċi ma kważi ma rid diġà ġifieri nistennew u naraw x'inhu ġej. All right, wejn. All right, għadni taħta. Għadek taħta? X'ejna tistennik ukoll għax għandha wkoll xi rigal tal-li ħara xi ħillew. Xi ħillew. Mela, ħanilagħbu issa il-jukebox. Mela, aħna kollha nħobbu l-mużika u l-mużika. Smajtiex il-dit. Taħalli nagħmlu huwa. Ħajdilhom. Spjega lhom naqallobhom. Il-jukebox tagħna u l-jukebox tagħna faċli għaliex jekk tkun taħsbu li tafu dik id-diska tiġu tieħdu kapsula min ikollu l-iktar kapsula jiġri jkun qata' l-iktar kanzunetti. Irridu niġru. Tidu tiġru għalih hekk. Tista' tneħħiha. Importanti. Importanti li tkun tifaħħal lura. No problem. Importanti li tkun tafu, right? Hemm kanzunetti differenti. Hemmhekk naħseb li nafhom mbagħad nitħawwa. Is-single tiegħi qiegħda magħhom. Jista' jkun. Min ħajerbaħ, jerbaħ pizza tnejn ma toħdu oħra. Minta mill-għand Svetlana, skużawni. Mela, nibdew il-jukebox. Nibdew il-jukebox. Ħalli sflu. Mela! Toħoda? Għaranna! Uxxawert kafja u xiex? Aktar sorprizi, ġifiri? Ejju, għandi għundi xaxawert kafja u jumma? Mela! Li jmiss? Paola, danza kuturo! Danza kuturo! Kuturo propria! Zomba! Adir! Danza Da uira! Kont nismaħħa din iġri u nismaħħa nħobb. Mela! Limis? Limis! Senti gambetta fa! Oggi bel cascio! Wait,
وبيان السنة والأول ده هالفيا صالو طايبين لكسل الويهد الباشلين أوليو ليميس أوليو فورما كبيرة وكل دي مالتية مش تالفاستيتسي مطال قلبي فلفل قلبي كلا قلبي كلا قلبي كلا قلبي كلا جواز بيه ده ويفكرونا في طفولتنا كوراسون وسبتلانا بلا يا بلا ديتا فو ازغور ايش استو ايش استو سينيوريتا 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 Holy Miss Yadi. Kem to jobni. To jobni. Han ta shtaq sa matulia. I want more berries. And that summer feeling. We always sort of said it for a vote. Watermelon sugar. Watermelon sugar. Watermelon sugar. Watermelon sugar. Decider di. Li missi a proprio din. Hey, you know just what to do. El dispress is good. Hey, blue suede shoes. Le. Emma. Le. E anche blu. Tete. Hound dog. Le. Bella, Wayne. Jailhouse rock. Le. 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 Ati chapendo un posto. Corazon. Tutti frutti. Tutti frutti. Love me, yes indeed. Boy, you don't know what you do to me. Bella, ohra, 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 atlana. Mandar Cristian, eh. Dito, ho fatto il tic tac tac tac. E madonna, non si può fare after hours. Oh, my God, fuck Bella, andre, stai, sammi shita. Rain over me! Rain over me! Oh, you're on the street!
تقعد تدري تسمعها. هاي هاي ليلى. هاي كنا نقفوها وجعلا. عش انت ما نحسبش لي اودين تانت نسفن في اتجيهات. لا جينات ما نحسبش لي اودو دو افتر اورز جيري وات افتر جيرمنت ما من يجينا انت مورت تيتش ما جيست هاتو مي هاتو مي والجست لا ويل فايت الجست اللي هامور التويليت وترا لي وينا تلايت فوق تشنت فيتش كنت ما داو كنا وين او تشا بيك كنت فيني انت لو سكن سيبك علينا داري انت اللي هيت تسفن ترا لي ترقني. اسمع احنا جي. اوفه الهوب سترقى. اسمع جين جين عملوا واحدة. مثل قول شو شفتي. لا مش شو شي. مثل قول تيل قوم بات. بيش تقطع تشاوي كل هات. ملا. هكوبلو ده الوقت. شكو هاي تربي هو من ربا. هي رب هات. رب هات اللوبة. رب هات اللوبة باولا. يا باولا. الربي هات الجوك بوكس. هل فاكروا كوبل SMS و كوبل سرفريزي؟ اكو مالا دينيا دينيا لخلو باكا ما تهدو غوست اللوم تياك الكبيرة دو جاي كيف يعيد جيب تلحر بحر باولا هيش ماملو لك شيء كسبتك سا ماملو ليش استطارة أنا اللوبة تالكاشي او لي او معنا للليلة اتشكيكنا تانا اللوبة الكاشي واللومة رايحة للليلة ابنا لا تكونيو كبه هلو عرب كم انت لبسة هلو دايم طبعا بلش اتستهيو ما دوري لو نقعك اتستهلو ما عاش كيف اتستهي كيف انتي لا لبسة تا برنسس فرا هلوة فرا لبسة صبيح بروست Thank you. Mela, ez nyert nerek, hogy az eljetek, szóltam. Le, mi szabdéna tal milliét, ó, he, blatmoszféra. Mela, hát azt mondom, hogy kassi, individuali, hát ti komil kassi, all right. Azt a momi. Le, hát tiftó homsa, lissza. Le, hát tiftó homsa. Thank you, Albi. All right. Mela, hát tibqaw bil kassa, fidejkom, hát likom sejjidži, ta? Mela. امشي هاتي تشتو يبدلها يلا جيل لو بتاعها هي لا اشتخ انبدلوها انبدلوها مامين كيف مين مامين ديك ما ديك ايه اوريت ما تشور شي طيب اوريت تيا زوينتال تدري جاي بدلوها يا ولي تيا لا تأسك ما لا ديكي اك عليك اللوم ده بزاك ولا كيف تكون تزي ما يفسر شي اسمع تقول ما يفسر هو بالويفة ايه هو من نخي بدلوها الكشة اوه زغل انبدلوها الكشة اهدي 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 تقول لي ما عندناش كاشا احنا شدنا من بيتنا ما عندناش كاشا ايه تقبط مانو تقبط مانو تقبط مانو هيا الناس قولا ويلا شانس عشان اللي حتى يكون بلا من سيج ودا ايلا هاتا تلقو مخو كاو ايلا هاتا تلقو حلام الميوزيك التشيرز وكيف كنا نعمل متاكد نمور بايت استال بريتشي تفتكروا ازغولي ازغول ازو فايسا مين هاي بوينت انا ما تشبيتش امبورتانتي مين هاي سبيتش اوف لاخر هيفتح الكاشا تياو ريغار منهم M Wi-Fi camera ta' ditta Reolink grazzi li Digital Zone. Alright? Però bis-sistema b'kollox. Però, però, f'rigal minnhom biex vista jkolli li terbaħ u ma terbaħx dak il-rigal. Imma kulħadd għandu rigal partikolari, tajjeb? Tlaqna! Imxi! Stella, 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 sorry, sorry, sorry. Il-mużika għela. Sorry, sorry, sorry. Tuħu l-irwolti għaj, tuħu l-irwolti għaj. Sorry, aħna naqdu nitilqu qalbi tlaqna, hitlaqna nitilqu kafe. Sorry. Waqtu għaj. Xħan għamlu? Ela, fidejk. Go. Go. Hello, wait. Hey! Yeah. Ma nistax nejda! Ma nistax nejda! Ma nistax nejda! Paola, tispiċċa barra! Ma nistax nejda! Ela, u? Ma nistax nejda! Erġa, Ela! One, two, three! Kaxxa, ma tiftaħiex! Ela, one, two, three! Go! Go! Ejja! Ezzel, xinu ja! Ejja, ara, ara! Isfen, Ela, ezzel! Ara, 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 ara,
Leh, leh, leh! Kienet sifirsa għumli! Isma, mis kelma nistaw nużaw flok dik il-kelma! Bala, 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 xsibx li dis! Isma, mis kelma nistaw nużaw! Umu, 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 umu! Mela! Kienet sifirsa? Ies, jamel il-manuvri! Mela, mela! Ikkuna zon il-ċedija! Et, ne, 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 One, two, three. And then, go! Ara, his game. A tu già sta a fare. Ara, che mo vuoi giungere? Ehi, ma vuoi, che ti Samnia, Samnia. Mela, hanno idea. Jaqsmuha? Le, ma ma tistax taqsamha. Ma se ndeċidu bejnietna. Mela, ħana ġodha mruha malaj, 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 ħana ġodha malaj, ħankomplu. Malaj, tidu duru. Ejja, duru, iduru normali. Dik ma kienx Mela, rebħet korazon? Mhux problema. Korazon għandha. Dolce gusto il-kafe. Il-dolce gusto coconut flan. Il-kafe tal-coconut. Inti kiku kellek. Għana rant min kienet il-reoling. Reoling Wi-Fi kamera, 5 megapixel bloptiku il-zoom. Grazie għal-digital zone. Għandu. Għatib għamana. Għatib għamana. Mux għaxfer ħana ma vera kontenta. Għaffa kru komplet sendes. Għatib għamana. Ibat messa. Ekku l-ura maħna. Ma nisax nemmellu spiċċajna. Vera ta' dal-program. Vera. Dawk kien wieħed mill-favoriti qabel bdejtu hekk vera. U niskuża ruħi għax spiċċajt illum ma nafx kif bla vuċi ġifieri. Qabel xejn nixtieq nirringrazzjaw lil Lela. Inselmu hawnhekk lil Xalejn u lil Justin u l-familjari kollha li nafu li jieħdu paċenzja biex tiġi hela hawnhekk u l-mażon ma rasil. Mażon ma rasil tal-ħwejjeġ. Suk. Thank grazie li kulħatu, grazie li nisku għalla u kolli hobbu. Eh, Pauline. Thank you, Pauline. Eh, Pauline, all right, hello. Mela. Thank you. Love you, Illi. Illi, oh. Hu għazzaj. Hu għazzaj. Intu kol għandek responsor tijaku. Mela, jina nishtu ringrazzja lil Vigo Menswear tal-li il-bisni ovvjament tal-kullnar ta' sibt tal-sibtek. Ojmo. Mela, ħattu gost. Aħna għadna gost bil-kumpanija ta'. Grazie lil Paula. Grazie lill-model tagħna Kyle. Grazie lil Kyle li illum beda triq għal televiżjoni forsi qed tippreżenta wkoll. Tagħmel il-grejt nixtri malaj. Mela! Grazzi wkoll il-Korazon! Grazzi il-Korazon! Wejna kulina! Cheryl, telespettatriċi! Favorita! Tal-maġġura ġin kollha dik ħalli tibqa'. Kif ukoll Svetlana? Svetlana! U Ryan, dan kien il-ħames mid-programm tagħna ara kemm għandna nissapportu l-ġurġin! Marriċ nemmen, u grazzi! Mela, għandna r-rigali wkoll għall-mistednin tagħna naraw flimkien. Grazzi talli kontu magħna f'dan il-vjaġġ ta' sibtek. Dawn huma r-rigali tagħkom. Prodotti ta' sbuħija u iġene grazzi għal myessentials.mt. Ikel bnin, grazzi għal Taxmun Caterers. Prodotti għal witx u għal ġilda tagħkom ta' ditta Himalaya Herbal Products. Prodotti tal-ikel taljani fostom tzlazi u pesto sakla. Ġobnijiet u salami fjorucci. U l-aġin taljan la Molizana. Set xemat ta' ditta esklusiva The Country Candle Company. Għażlam ir-range tal-kafe ta' Nescafe Dolce Gusto. Servizz ta' sbuħija minn Ocean Beauty Spa and Academy, 7 Days Croissants u Bake Rolls. Grazzi għal Pemex Distributors Limited. U fjuri minn Antromano Cassar Florists. Dan kien il-ħames mit sibtek, jalla il-mulejti għal-ħomur li nkomplu għaddejjin b'aktar u aktar
ħames mi oħra ma nsib ma nafx imma nibqa' għaddejna fliktar. Alright, fil-kumpanija tagħkom. Grazzi ta' Xmun Caterers li għamlena dan il-cake. Grazzi lilkom li kontu magħna dan il-programm. Grazzi l-isponsor xkorra, grazzi l-mistidni. Kunu magħna għal aktar sibtek is-sibt li ġej u fis-sibtijiet li jmiss speċjalment fi żmien tal-Milli għax ikun programmi speċjali għalikom. Grazzi tal-sibtek Christian Hardy. Ħabbukom. I wanna know if you be my girl. Hey, hey, baby. Ooh, ah. I wanna know if you be my girl. Come on again. Dan huwa sibtek flimkien ma' Owners Best u Developers Best Ċentro Moda Fiorucci La Molisana Sakla Classic Design Woodworks